Il-ħadd it-tajjeb. Illum 30 ta' Ġunju nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokkjali tal-Madonna tal-Karmnu fil-Gżira. Jikkonċelebraw il-Kappillan Gordon Refalo, Don Vince Shortino, Father David Rigon u Djaknu Jerome Barnabas. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nsellmilkom eżis membri tal-Parroċċja tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Gżira u insellem ukoll il-kull min qiegħed isegwina din it-trasmissjoni diretta fuq TVM u fuq pjattaformi oħra diġitali u ta' social media. Qegħdin niċċelebraw jum il-mulej. Il-jum li fih qam mill-imwiet.
U llum il-mulej u jreġġa lura tfajla ċkejkna ta' 12 sena lura lejn il-ħajja jgħid kelma lilna wkoll biex aħna ma nibżgħux nersqu leħ biex iqajjimna mid-dnubiet u l-vizzji tagħna minn dak kollu li itellifna, ifixkilna, jaqtalna qalbna. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna imma nibqgħu niftakru dik il-kelma ta' ħniena u ta' kuraġġ li l-mulej bija jagħtina ħajja ġdida. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-qalb lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missir. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna u li tid-dawl. Għamil li għattiżiet ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Il-mewt mhux għall-għamila u lanqas toġbu l-qerda tal-ħajjin. U ħalaq kollox biex jgħix għall-ħajja u mal-ħlejjaq tad-dinja. Ma hemmx fihom valenu tal-mewt. Is-saltna tal-mulej ma taħkimx fuq l-art għax il-ġustizzja ma taqax taħt il-mewt. Alla ħalaq il-bniedem biex ma jmutx u għamlu ġbija tiegħu innifsu. Blejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Ma ferraħx l-edewwa tiegħi bija. Mulej tellajtli mill-mewt ir-ruħi. Ħlistni minn fost dawk li nżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax erfajtni. Għannu lill-mulej ħbib tiegħu. Faħru l-isem qaddis tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu. Iżid omor sieħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki u fil-għodu jidwi għajjat ta' ferħ. Nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin il-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi. Infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax erfajtni. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti,
bħalma intom onja f'kollox, fil-fidi, fil-kelma, fl-erf, fiż-żelu kollu, fl-imħabba li aħna rawimna f'qalbkom. Hekk għandkom tistanu f'din il-ħidma ta' ħnina. Intom tafu l-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu li għad li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Mhux biex il-pis iħeff minn fuq l-oħrajn u jaqa' kollu fuqkom, imma kulħadd indaqs. Bħalma ħallu iż-żejjed tagħkom jagħmel tajjeb għan-nieqes ta' dawk li m'għandhomx biex iż-żejjed tagħhom għad ikun jista' ipatti għan-nieqes tagħkom. U hekk ikun kulħadd indaqs bħalma hu miktub. Min ġabar ħafna ma sabx iż-żejjed u min ġabar ftit ma baqax bin-nieqes. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu, kotra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12-il sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha u mhux biss ma swiela xejn imma talli marret għall-ar. Meta semet b'Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar għax qalet: jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu mindu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: min messli il-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtot bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. U qalilha: Binti, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem u kun imfejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed li mgħallem?
Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lil kap tas-sinagoga tibżax biss inti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni ħu Ġakbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jikbu jixru. Daħal u qalilhom dan l-istorbju kollu dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhix mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Imma hu keċċihom ilkoll il barra ħamiew lil missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u bdiet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu miblugħajn bil-għaġeb u wissihom bisħiħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' żewġ nisa, waħda adulta li meta tiltaqa' ma' Ġesu tkun ilha 12 sena bit-tnixxija tad-demm u oħra żagħżugħa, mara żagħżugħa, tfajla ta' 12 sena. Jolqotni ħafna l-fatt li meta il-mara matura mardet fl-istess żmien twildet tarbija li meta tiltaqa' ma' Ġesu jkollha wkoll 12 sena. U Ġesu jagħtina sinjal permezz ta' dawn iż-żewġ nisa. Waħda minnhom ta' adulta tfittxu fidi kbira. Il-fidi ta' din il-mara li kienet ilha 12 sena tfittex il-fejqan, l-Evanġelista Marku jgħid li marret għand ħafna tobba nefqet kull ma kellha. Mhux hekk nagħmlu aħna wkoll? Nagħmlu li nistgħu biex infiequ u kultant iżjed milli nistgħu. Din il-mara jiena nsellem tant nies li għandhom bżonn il-fejqan, tant familji milquta għax xi ħadd minna jkun marit u dak li jkun jagħmel li jista' biex jerġa' jakkwista l-fejqan għalih jew xi ħadd għażiż. Din il-mara insellem tant nies u tant tobba u professjonisti tas-saħħa li jagħmlu kull ma jistgħu biex iwaslulna l-fejqan. Din il-mara għamlet kemm għamlet ma sabitx il-fejqan. Daret lejn Ġesu b'mod umli ħafna u b'fidi kbira li tqanqalna ħanerduha kif inilaħu kważi tumiljana għax hi r-raġunament tagħha kien imqar jekk immiss it-tarf tal-mantar tiegħu jiena infieq. Il-fidi li kellha dil-mara fil-qawwa li toħroġ minn Ġesu. U hekk ġara. U Ġesu jixtieq jiltaqa' magħha. Missitu mit-tarf tal-mantal ma taqgħodx miegħu wiċċ imwiċċ. Imma rrid ikun jaf mini. Għalulu daqskemm hawn rassa qed tistaqsi minn messek, mhux kulħadd jinbotta fuqna. Imma Ġesu kien jaf li kien hemm kuntatt miegħu li mhix tar-rassa jew għax kulħadd jimbotta, imma kuntatt ta' fidi.
U dina hija kelma ta' kuraġġ għal kull wieħed waħda minna l-aħwa. Kultant aħna ngergrulu l-mulej u ma jħux għalih ta'. Iwa allura inti tarraxt, ma dekx tisma' t-talb tiegħi, għalija l-uliedi. U kultant aħna li forsi nibżgħu niltaqgħu wiċċ imwiċċ immissu t-tarf tal-mantar tiegħu mill-bogħod. Imma Ġesu jafna. Ix-xewqat ta' qalbna jirrikonoxxihom u japprezzhom. Il-kelma li jgħid lil dik il-mara jgħidha wkoll lil kull wieħed u waħda minnhom. Binti, il-fidi tiegħek fejqitek. Mur bis-sliem u kun imfejqa mill-marda tiegħek. Ġesu għadu jagħmel hekk meta fil-qrar jagħtina l-fejqan spiritwali tiegħu. Is-saċerdot f'isem Ġesu jgħidlek mur dnubietek maħfura, serraħ rasek, mur bil-kwiet. Il-mulej kultant jippermetti wkoll il-fejqan fiżiku biex jipperswadina li l-fejqan spiritwali mhux ħrafa jew invenzjoni jew alluċinazzjoni, imma fejqan ta' vera, forsi li żjed fejqan importanti. Imma aħna wkoll iridu nsellmu għax huwa d-dover tagħna lil kull min iddedika ħajtu u jiddedika ħajtu biex lil tant nies iwassal il-fejqan fiżiku. U nitolbu biex il-kura li jingħataw il-morda tagħna tkun ukoll kura ta' mħabba, ta' dedikazzjoni. Il-Vanġelu jibda u jintemm bl-intervent li għamel Ġesu fuq il-mara l-oħra, din it-tfajla ta' 12 sena. Ta' 12 sena fil-mentalità ta' żmien Ġesu, it-tfajla kienet lesta biex tingħata għażwieġ ta' 12 sena. Kienet ħatibda ssir tfajla. Intom tifhmuni. Nissiera qalbu maqsuma jmur għand Ġesu għaliex it-tifla tiegħu it-tfajla tiegħu marida, binti żgħira waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfiq u tgħix. U anke il-missier ta' din it-tfajla jixtieq il-kuntatt ma' Ġesu. Rajna l-mara matura. Hemm tradizzjoni ħelwa dwar il-mara li ġiet meħlusa mill-emoraġija. Tradizzjoni tal-Orjent antika, ma nafx hekk qatt smajtuha. Għax il-Vanġelu ma jidinix kien jisimha din. Hemm tradizzjoni antika li jgħid tajt imma antika ħafna fl-Orjent li kien jisimha Berenice u li biex tpattilu lill-mulej tal-fejqan li rċiviet segwietu f'Ġerusalemm u waqt li tiela l-Kalvarju mesħitlu wiċċu bil-velu tagħha. U allura mbagħad ġiet imlaqma il-Veronika. Hemm it-tradizzjoni tal-Orjent li din il-mara li Ġesu fejja illum bil-kuntatt mal-mantar tiegħu wara marda li kienet ilha 12 sena kienet propju il-Veronika, kien isimha Berenice, aħna ngħidula l-Veronika vera ikona, ġbija vera, għaliex mesħet il-wiċċ tiegħu imdemma bil-velu tagħha u tradizzjoni tajt li ħalla l-marka tal-wiċċ. Ma apparti il-fatt li aħna għandna tant modi biex impattulu l-mulej tal-fejqan juri magħna. Ġajru jemmen bl-istess sfidi ta' din il-mara li Ġesu jista' jfejjaqlu t-tifla tiegħu. Imma tilħaq tmut. Issa mhux fejqan għandna bżonn xi ħaġa ikbar.
Ġesu għandu bżonn isejjaħ il din it-tfajla mill-art tal-imwiet. Mhux kulħadd jemmen li għandu din il-qawwa. Il-qaddija ta' Ġajru jgħidulu issa taħlu l-żmien, issa di mietet. Ġesu jieħu miegħu tliet ċieda speċjali. It-tliet ċieda li seraw fil-glorja fuq it-Tabor. It-tliet ċieda li seraw fl-ort tal-Ġetsemani, umiljat, imbeżza, jaraq l-araq tad-demm. Ħamiegħu u lilhom biss il-Pietru, il-Ġwanni u l-Ġakbu. U f'dik il-kamra fejn hemm dik it-tfajla mejta jidħolu il-ġenituri tagħha u daw it-tlieta. Għandu x-xhieda tad-dixxipli, ix-xhieda tal-ġenituri, li hu għandu s-seta jersaq lejn il-mewt u jirbaħa. U dak li għamel ma' din it-tfajla li mbagħad meta kibret mietet ukoll, għax dina mhux il-qawmien tiegħu mill-imwiet jew ta' ommu mill-imwiet jew tagħna meta jasal il-jum mill-imwiet, huwa sempliċement li sejħilha lura għal ħajja. Mbagħad ħin minnhom mietet. Ma nafux meta, ma f'dak il-mument tana sinjal. Afdaw fija. Meta tibku l-rabatkom li minkejja li għamiltu kollox biex jifiqu ma jfiqux. Jgħaddu mill-bib tal-mewt. Emnu li jiena qiegħed hemm ukoll. Għax kultant aħna li nitolbu ħafna għal qraba tagħna meta jkunu morda, meta jmutu jgħidu issa m'hemmx tagħmel. Nagħmlu bħal qaddejja ta' Ġajru. Imma l-kelma lil dik it-tfajla jattallimna li anke li lem minn din il-ħajja, anke meta l-eżistana aħna stess l-aqwa. Ngħaddu mill-bib tal-mewt, Ġesu qiegħed hemm. Għandu sej il-qawwa jgħidilna Talita kum. Tfajla qiegħed ngħidlek Tindunaw li l-kliem li kien juża Ġesu l-Aramajk huwa simili ħafna għal-lingwa tagħna. Kif tafu l-Vanġelu anke ta' San Mark inkiteb bil-Griek. U kultant għalkemm inkiteb bil-Griek, l-Evanġelisti kienu jirrepetu xi kelma bl-Aramajk kif qala Ġesu stess. Dan huwa wieħed mill-Vanġeli speċjali fejn aħna mhux naqraw bil-Griek x'qal Ġesu, imma kif qal il-kelma hu bl-Aramajk. L-Aramajk għadu insibuh mitkellem fi ftit villaġġi fis-Sirja. Qabel kien jiġi mitkellem f'popolazzjonijiet ikbar it-Turkija, da żmien fi ftit villaġġi fis-Sirja dak issib popolazzjonijiet li jitkellmu il-lingwa li kienu jitkellmu l-Madonna, San Giuseppe, l-Apostli, Ġesu. Talita kum, tfajla kum, aħna kultant nirrepetu x'qal Ġesu, ma tantu simili għal-lingwa tagħna. U tajjeb niftakru din il-kelma li qal Ġesu, talita tfajla Inti mejta, immet ngħidlek erġa' lejn il-ħajja. F'tant sitwazzjonijiet li nħossuhom diffiċli, Ġesu jgħidilna din il-kelma. Erġa' lura lejn il-ħajja. Erġa' lura lejn l-imħabba tal-familja tiegħek. Erġa' lura lejn id-dinjità ta' ġismek, ta' ruħek, ta' saħtek. Erġa' lura, U din il-kelma Ġesu ma jgħidix hawnhekk biss. Jgħidha wkoll li lem mill-bib tal-mewt. Ġesu jaqbad lil din it-tfajla ċkejkna min idea. Ejjew inħallu l-Ġesu jaqbadna min idejna bis-sagrament tal-qrar, billi niltaqgħu miegħu fit-tqarbin, bil-kelma tiegħu. Kelma li taf terfek, taħjik,
tagħtik il-ħajja, tagħmillek kuraġġ. Illum aħna nisimgħu jgħid dik il-kelma żgħiża lil din it-tfajla ta' 12 sena. Nitolbu għaż-żgħażagħ kollha tagħna biex bl-imħabba tagħna bl-għoża ta' bejnietna fina u permezz tagħna jisimgħu il-kelma għażiża ta' Ġesu. Tfajjel, tfajla, Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bnid. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja kbira fil-qawwa ta' Ġesu li fejja ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-missier. Nitolbu għall-mexxejja tal-Knisja sabiex b'determinazzjoni jarfu juru l-wiċċ ħanin tiegħek u jħeġġu lill-insara kollha jkunu dejjem aktar sensittivi għal ħtiġijiet tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħafna popli fid-dinja li għadhom qed ibatu minħabba forom differenti ta' jasar, sabiex anki għal dawn jasal il-waqt li fih igawdu id-dinjità li tistħoq il-kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jagħtu s-servizz tagħhom fil-qasam tas-saħħa sabiex huma jwettqu l-ħidma tagħhom b'qalb li tassew taf tħobb, tagħder u tħenn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll li ninsabu hawn miġbura għal din l-Ewkaristija sabiex aħna narfu li Kristu ġie fostna biex jeqres il-mewt u jdaħħal il-ħajja tagħna permezz tal-aħbar it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju nsellmu l-Marija speċjalment taħt it-titlu sabiħ tal-Madonna tal-Karmnu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel is-servizz tagħna ikun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna. U oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem. U rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħobs, radlek il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistroħni, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Laħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Paċi miegħek ukoll. Għaruf talla, tneħħi l-bit tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi l-bit tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi l-bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek, tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fih.
nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbinna ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu l-frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill kappillan il-Father Gordon, lis saċerdoti kollha li qegħdin jgħinu f'din il-parroċċa, lid-djakni. Nixtieq nirringrazzja lilkom ilkoll talli llum iltqajna bħala komunità ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. U nawguralkom minn issa il-festa tajba għax dalwaqt jibda x-xahar ta' Lulju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nirroddu ħaj lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu fil-Gżira. L-istorja ta' din il-parroċċa tmur lura għall-10 ta' Lulju tal-1902, meta xi baħrin fis-Sakra tefgħu ġebla lejn niċċa tal-Madonna tal-Karmnu li kienet maħajt ta' dar quddiem il-pont tal-Gżira u l-ġebla baqgħet imwaħħla mal-ħġieġa tal-kwadru. Dan wassal biex tinbena kappella żgħira ftit il-bogħod u saret magħrufa bħala l-Kappella tal-Madonna tal-Ġebla. Din il-kappella saret parrokjali fl-1921 u n-nies tal-post bdew iħabbirku biex tinbena knisja akbar iddedikata lill-Madonna tal-Karmnu. Il-knisja tlestiet fl-1935 u ġiet ikkonsagrata 24 sena wara. Infakkarkom li llum f'kull parroċċa f'Malta qed issir ġabra speċjali sabiex ngħinu lil Papa Franġisku ikompli l-missjoni tiegħu mal-persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħtu dinjità lil kull bniedem hemm bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Id-donazzjoni tista' ssir ukoll permezz tal-link knisja.mt/donazzjonijiet u fin-nota tinkiteb Papa Franġisku.